Il-Partit Nazzjonalista u l-Partit Demokratiku jinsabu qrib ftehim biex jinaqdu flimkien għal ġlieda waħda kontra l-korruzzjoni li ħakmet lill-gvern ta' Joseph Muscat. Ħabbret dan il-kap tal-Partit Demokratiku stess, Marlene Farrugia, fi blog fuq is-sit ta' The Malta Independent fejn qalet li pajjiżna għandu bżonn gvern stabbli, b'saħħtu u onest. Il-Partit Demokratiku u Partit Nazzjonalista nadif flimkien jistgħu jagħtu dan lil Malta u hekk se nagħmlu, qalet Marlene Farrugia li stqarret li għad hemm xi affarijiet li dwarhom għad trid jintlaħaq qbil. Dan biex fi kliema ma jerġax jiġri bħal moviment li beda bis-slogan ta' Malta tagħna l-koll iżda malajr inbidel f'wieħed tagħhom biss. Il-kap tal-Partit Nazzjonalista Simon Busuttil ilu l-istieden lil dawk kollha li ma jaqblux li pajjiżna jitmexxa minn gvern korrott u bla skrupli biex jinaqdu miegħu u flimkien inatfu l-politika Maltija. Fil-fatt il-Partit Nazzjonalista diġà laqa lil Salvo Mallia bħala kandidat għall-elezzjoni ġenerali li jmiss wara li fl-aħħar elezzjoni ġenerali ivvota lil Partit Laburista immissanduna b'dak li ddeskriva bħala ingann minn Joseph Muscat fil-konfront tal-poplu Malti Wawċin.